Fil-budget tal-2011 il-Gvern se jżid l-investiment fis-saħħa bi 12 miljun euro. B'hekk l-investiment totali fis-saħħa s-sena d-dieħla se jammont għal 333 miljun euro. Imbeda x-xogħol ta' kostruzzjoni fuq iċ-ċentru tal-kanċer fl-Isptar Mater Dei b'investiment ta' 14 miljun euro. Sakemm jitlesta dan iċ-ċentru qed isir xogħol fl-Isptar Boffa wkoll biex ikun assigurat li l-pazjenti jingħataw trattament f'ambjent komdu u dinjituż. Se tkompli l-ħidma biex titnaqqas l-istennija fl-isptarijiet. Għal dan il-għan ġie allokat vot ta' 2 miljun u 300,000 euro. Bilan li jissaħħu riżorsi umani, il-Gvern se jintroduċi professjonisti ġodda b'taħriġ lokali u f'universitajiet barranin. Se tissaħħaħ l-informatika floti tas-servizzi tas-saħħa u aċċess aħjar għall-istejjer tas-saħħa. Wara s-suċċess tal-breast screening, is-servizz ta' screening se jinfirex fuq kundizzjonijiet oħra. Se tkompli l-ħidma favur il-konsumatur bir-riforma fis-sistema tax-xiri tal-mediċini. Wara li din is-sena traħsu design mediċina għaddejjin taħdidiet mal-importaturi u mal-kumpaniji tal-farmaceutika. Se titnieda pubblikazzjoni b'informazzjoni għall-konsumaturi Maltin dwar id-drittijiet tagħhom u l-prodotti fis-suq. Ġiet estiża l-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek b'investiment ta' €1 miljun u 400,000 euro oħra l-sistema elettronika. Għal-budget 2011 il-Gvern ħabbar żieda ta' 3 u 4% fit-taxxa tas-sisa fuq is-sigaretti u t-tabak. Żieda wkoll fit-taxxa fuq il-birra lokali ta' ftit anqas minn ċenteżmu fuq fl-ixkun ta' 25 ċentilitru u 13% fuq l-ispirti. Fil-qasam tas-saħħa mentali qed tinfirex il-kura fil-komunità fil-Furjana, Ħall-Kirkop u l-Gżira. Qed jiġu allokati appartamenti fl-Isptar Monte Carmeli biex fihom joqogħdu pazjenti li jistgħu joħorġu mill-isptar u li m'għandhomx fejn joqogħdu. Għall-anzjani permezz ta' dan il-budget il-pensjonanti se jieħdu żieda sħiħa għall-għoli tal-ħajja li se tkun ta' €16. Dan fil-waqt li ma jitilfu xejn mill-benefiċċji li jirċievu. Fl-istess waqt se tkompli tiġi indirizzata l-anomalija fil-pensjonijiet tas-servizz fejn se jitnaqsu €200 oħra għal din is-sena u li bija se jgawdu 6,200 pensjonant b'nefqa ta' €1,300,000. Is-servizzi tal-Isptar Żammit Kleb ġew trasferiti għall-Isptar Caring Rec, filwaqt li l-Isptar Żammit Kleb se jiġi żviluppat f'nursing home ta' Mizzodda l-anzjani b'investiment ta' €1,800,000. Żewġ swali oħra fir-residenza San Vincenz de Paul se jinbidlu għal pazjenti bid-dimensja. Fl-imsida se jinbeda l-proġett pilota biex grupp ta' professjonisti mħarġa f'dixxiplini differenti jagħtu appoġġ lill-anzjani biex ikomplu jgħixu fil-komunità. Dan waqt li jkompli jsir investiment ta' miljuni ta' euro biex ikun assigurat li l-anzjani jingħataw l-aqwa kura possibbli minn professjonisti speċjalizzati. Sakemm jinbena ċentru ta' riabilitazzjoni komplet il-manutenzjoni fl-Isptar Caring Rec. Infetaħ ċentru ta' matul il-jum fil-Mellieħa filwaqt li hemm il-ħsieb li jinfetħu aktar ċentri f'lokalitajiet differenti. Il-proġett pilota ta' Night Shelter fiż-Żejtun beda jilqa' l-ewwel anzjani u fil-ġimgħat li ġejjin se jinfetaħ Night Shelter ieħor fil-Mellieħa.